Fis-16 ta' Ġunju, San Juan Franġisk Reġis, saċerdot, għex bejn l-1597 u l-1640. Kien ġej minn familja nobli fi Franza, studja fil-kulleġġ tal-Ġeżwiti f'Beziers u ta' 18-il sena daħal magħhom. Qaddes ta' 33 sena fis-sena 1630 u sena wara beda l-ħidma tiegħu missjonarja. L-ewwel missjoni tiegħu kienet qalb in-nies morda bil-pesta. Kien hu li talab biex imur jaqdi l-appostolat tiegħu fosthom minkejja li s-superjuri tiegħu kienu kuntrarji għaliex ma ridux jesponuh għal periklu ta' saħħtu. Imma Alla ħelsu mill-marda għax kellu pjanijiet oħra għalih. Bil-ħidma tiegħu appostolika huwa ikkonverta ħafna nies u s-superjuri tiegħu meta raw fih din il-kariżma batuh jaqdi doveri oħra missjonarji f'artijiet ta' Franza. Hawn ukoll kien il-mezz li ħafna ikkonvertew mill-ereżija tal-Ugnotti li kienet komuni u persistenti ħafna. Waqqaf assoċjazzjoni ta' nisa biex jipprokuraw għajnuna lil ħabsin u kien strument li jitwaqfu ħafna fratellanzi tas-sagrament. Huwa għadda ħafna xtiewi fil-missjoni qalb il-muntanja u bosta nies kienu jterqu qalb il-ksieħ u s-silġ biex jisimgħuh jippriedka u jqerru. Barra il-katekiżmu u l-priedki, huwa kien iżur il-morda u l-ħabsijiet u jgħin lil min kien fil-bżonn tal-għajnuna tiegħu. Mal-5,000 ruħ kienu jiffullaw fil-Knisja tal-Benedittini ġewwa Sant Pierre biex jisimgħu il-kelma qaddisa tiegħu. Fid-9 snin u nofs bħala qassis għamel aktar minn kulħadd fil-Kontroriforma biex iqajjem il-fidi fl-inħawi ta' Viviers u Lepuy. Għal żmien twil xtaq li jinbagħat il-Kanada biex jikkonverti l-Indjos, imma l-art tal-missjoni tiegħu kienet pajjiżu. Wara 12 sena ta' ħidma huwa marat u miet bl-playwright ta' 44 sena. Difnuh ġewwa Lousfex qalb il-muntanji fejn ħafna pellegrini kienu jmorru jżuruh. Papa Clement XII ħatru qaddis fis-sena 1737. Il-kurat ta' Ars jattribwixxu lil dan il-qaddis it-twettiq tal-vokazzjoni tiegħu għas-saċerdozju. Għalkemm il-festa liturġika tal-qaddis hija 31 ta' Diċembru, in-nies ta' La Lousfex jiċċelebraw fis-16 ta' Ġunju minħabba l-ksieħ u s-silġ tal-muntanja matul Diċembru. Lil San Juan Franġisk Reġis kienu jsejħulu wkoll l-Anġlu tal-Kulleġġ għaliex kien eżemplari għall-aħħar. Kliemu biss kien fuq Alla u kull min kien jisma' l-qudies tiegħu kien jintela b'imħabba lejn Alla. Kien jaħdem bla mistrieħ, darba għal-ġurnata sħiħa fuq il-Gozz Borra fuq muntanja jippriedka, imbagħad għadda l-lejl sħiħ għarar. Darba waqt vjaġġ waqa' u kiser siequ iżda bl-għajnuna ta' bostun u mistrieħ fuq spalla ta' sieħbu irnexxielu jasal sal-konfessinarju. Wara x-xogħol tal-jum instab li siequ kienet imfejqa. Mara li rranġatlu t-tunika mqatta tiegħu kien fadlilha xi biċċiet imqatta minnha u permezz tagħhom fiequ żewġ titfal morda. Dan il-miraklu ġera bħal leħħa ta' berqa kullum kien qalb il-muntanji. Kien ħsiebu biex jgħin il-foqra, kellu kamartu mimlija ħwejjeġ amara u imbarazz ieħor li kien jiġbor għalihom. Fost il-penitenti tiegħu kien jorganizza programm soċjali li kien jinkludi żjarat fil-ħabsijiet, kura tal-morda, tqassim ta' qamħ lill-foqra u kenn għan-nisa. Il-poplu kien isibu bħala il-qaddis. Il-kurat ta' Ars irċieva miraklu bl-interċessjoni ta' dan il-qaddis. L-orfanatrofju ta' Ars ma kellux aktar qamħ għall-ħobs u l-ħsad kien fqir li ma setax jitlob lill-poplu biex jagħti aktar għajnuna. U appoġġa medalja wara l-bib tal-kamra vojta fejn kien iżommu l-qamħ u l-għada bil-kemm setgħu jiftħu għax il-kamra kienet mimlija totalment. Fl-aħħar 4 xhur ta' ħajtu jingħad li qarar mal-10,000 ruħ.
Nafu li dan tal-lum u bosta qaddisin oħra taw daqshekk importanza kbira lis-sagrament tal-qrar. U aħna tajjeb li b'dawn ir-riflessjonijiet li ġejjin f'moħħna nersqu għall-qrar b'mod frekwenti għax dan jiswa lil-ruħna. Il-Papa Franġisku udjenza ġenerali ta' 18 ta' Novembru tas-sena 2015. Ejjew nirfsu l-għadba ta' din il-ħniena ta' Alla li qatt ma jejja jaħfer, qatt ma jejja jistennina. Il-Papa Franġisku Bolla Misericordia Vultis numru 17. Ħanqedu b'konvinzjoni mill-ġdid fiċ-ċentru lis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni biex jagħtina l-immissu bidejna il-kobor tal-ħniena dan ikun għal kull penitent għajn tas-sliem ġewwieni veru. Il-konfessuri huma msejħa ikunu dejjem kullimkien f'kull sitwazzjoni u minkejja kollox is-sinjal tal-primat tal-ħniena. Fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni Alla jaħfer id-dnubiet li huma tassew imħassra madankollu tibqa' l-marka negattiva li d-dnubiet ħallew fil-mod kif inġibu ruħna u naħsbu. Imma l-ħniena ta' Alla hi aqwa minn dan kollu. L-Isfijiet Maltin, Knisja Mediċina għal Martana, ittra posturali għar-Rendan tas-sena 2016. Mezz speċjali li minnu taslinna l-qawwa li tfejjaq huwa s-sagrament tal-qrar. Meta permezz ta' dan is-sagrament il-bniedem iduq il-benna tal-ħniena ta' Kristu u jibda jintabaħ bil-kruwa ta' dnub u jibda jħoss l-indiema u jikkonverti. Talba mill-liturġija tas-sijat. O Alla dejjem lest li tħenn għal min jindem u tieħu ssibu fi bżonnijietu. San Ġwan Franġisk Reġis rajna it-tiba tiegħek ta' missier, raj u salvatur. Għamel li btalbu bl-eżempju ta' ħajtu mod speċjali tad-dedikazzjoni tiegħu biex jaħfer lin-nies f'ismek fis-sagrament tal-qrar, aħna narfu nozzu u nirċievu b'aktar impenn dan is-sagrament li bih niġu imnatfa mid-dnubietna bis-saħħa ta' demmek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.